Il-Partit Laburista qal li l-mod li bih tħabbru z-zidiet fil-prezz tal-gass huwa konferma ta' kemm il-Gvern ta' Lorenz Gonzi huwa maqbud fil-politika tal-bieraħ, politika mifnija b'opportuniżmu u nuqqas ta' trasparenza. Fakkar li z-zidiet tħabbru tard il-ħamis filgħaxija wara l-bulettini tal-aħbarijiet ewlenin u meta kien beda l-perjodu ta' ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira fejn tradizzjonalment ma jsirux dikjarazzjonijiet politiċi u l-għada ma joħorġux ġurnali. Il-Partit Laburista qal li l-Gvern jaħseb illi b'dan il-lob ser ikun qed iżomm mir-rabja u l-weġgħat li l-familji u n-negozji għandhom għall-inkompetenza ta' dan il-Gvern. Dan sar qal il-Partit Laburista meta huwa stess kien tiġaġi infurmat li dawn iż-żidiet kienu ilhom jiem għand il-Gvern iżda Lorenz Gonzi prefera jistenna sakemm jgħaddu l-elezzjonijiet lokali, jieħtlu dawn il-jumejn ta' silenzju u jsiefer għal vaganza biex iħabbarhom. Għalhekk il-Partit Laburista jistenna li l-awtoritajiet jippubblikaw immedjatament il-workings li waslu għal dawn iż-żidiet, anke għaliex hemm ċertu punti li hemm bżonn jiġu spjegati. Barra minn hekk l-awtoritajiet għandhom jgħidu b'kemm ilhom jafu bit-talba żidiet meta u jekk saru xlaqat f'dan ir-rigward. Dan sabiex isir skrutinju u jkun hemm it-trasparenza. Id-deċiżjoni tal-Gvern fir-rigward tal-familji li jirċievu l-benefiċċju tal-enerġija hija deċiżjoni dgħajfa għal il-Partit Laburista meta tqis iż-żidiet kontinwi fil-prezzijiet tal-petrol, id-diesel u l-gass. Din iż-żieda mhux ser tilqa' daqqa li qalgħu dawn il-familji li bilkemm għandhom livelli minimi ta' paga. Għall il-Partit Laburista. Fl-istess ħin il-Partit Laburista tenna li l-Gvern qed jinjora l-middle class f'pajjiżna li qed iħallihom jeqilgħu mingħajr ma huwa stess se titihom l-ebda kien. Dak li qed jiġri llum jipprova l-irresponsabilità tad-deċiżjonijiet li ħa GonziPN u juru kemm Joseph Muscat u l-Partit Laburista kienu korretti meta ppruvaw jiftħulu għajnejh. Tajt l-istqarrija. L-istess stqarrija tfakkar kif Lorenz Gonzi jekk jerġa' jiġi fdat bit-tmexxija tal-pajjiż huwa ser ikompli jilgħab bl-istess lob fejn qabel l-elezzjoni jippoża li jaqbes għall-familji u n-negozji iżda mbagħad jekk jerġgħu jafdawh l-istess Prim Ministru jabbihom biżijiet bl-ħniena.